Wara pressjoni mill-MCESD, il-Gvern kellu jikkommetti aktar flus se jiġu investiti sabiex tissaħħaħ is-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku. Huwa dan l-eżitu tal-laqgħa twila li saret f'Kastilja u li ssejħet mill-MCESD għall-membri tagħha laqgħa li għalija stidnu anke l-Prim Ministru. Jikkummenta David Xwiereb, iċ-chairperson tal-MCESD. Il-meeting kien twil kif tafu kważi xi 4 sigħat. Il-imsieba soċjali taw il-ħsibijiet tagħhom u s-suġġerimenti tagħhom, kien hemm ħafna minnhom kienu riċerkati b'ħafna ħsieb u rrid ngħid b'attitudni ta' support u ta' suġġerimenti proattivi li jagħmlu sens jagħtu ġieħ il-pajjiż tagħna. Naħseb irridu nilqgħu il-fatt illi s-suġġerimenti li l-imsieba soċjali jagħmlu dik ta' tisħiħ ta' sistema ta' distribuzzjoni tal-enerġija fl-iqsar żmien possibbli bir-riżorsi li jista' għandna u li għad m'għandniex kif ukoll il-flus kollha li għandhom bżonn jiġu votati. Dak l-eċċelerazzjoni ġie milquh u l-Gvern ikkommetta ruħu li dan fil-fatt se jagħmlu. Naħseb li ħriġna minn din il-laqgħa pjuttost kuntenti. Ħaġa oħra li għamilna wkoll huwa li għamilna enfasi li tibdil fil-klima iġib miegħu sfidi li mhumiex limitati biss għall-enerġija, imma huma wkoll jikkonċernaw aspetti oħra tal-mod kif taħdem l-ekonomija tagħna u l-well-being tal-pajjiż tagħna. U darinna allura li għandu bżonn li nikkonsidraw dettalji oħrajn li jmorru l-bot mhux biss għall-enerġija ma jmorru jikkonsidraw affarijiet oħrajn bħall-infrastruttura ġenerali tal-pajjiż. F'din il-laqgħa l-Prim-Ministru qiegħed fost l-oħrajn it-twaqqif ta' awtorità għat-tibdil fil-klima, xi ħaġa li kienet diġà proposta mill-Partit Nazzjonalista snin ilu u li iżda l-Labor kien baqa' jirreżisti. Mhux ta' bxejn il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija irrefera għal dak li qala bela lill-membri tal-MCESD bħala too little too late. Dwar din il-laqgħa tal-MCESD tikkummenta l-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Martes Portelli. Sħaqna dwar l-ewwel net l-importanza illi il-proċess illi hemm bżonn, ix-xogħol li hemm bżonn isir bħala investiment biex il-distribution network tiġi msaħħa, irid isir f'qasir żmien u f'qasir żmien li huwa ferm issar minn dak illi kien oriġinarjament ippjanat ovvjament biex ma jerġax ikollna repeat bħalma kellna f'dawn il-ġranet. Aħna wkoll dwar l-importanza illi jekk ikunu se jingħataw inċentivi, l-inċentivi ma jistgħux ikunu blanket imma jridu jkunu qegħdin jindirizzaw biss lil dawk illi verament qegħdin jinvestu f'sistemi ta' energy efficiency u wkoll f'sistemi illi mhumiex qegħdin joħolqu pressure żejda fuq id-distribution network. Jikkummenta wkoll Josef Vella, Kap Eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers. Saqsejna wkoll l-importanza li niddeċiedu l-capacity ta' dan il-pajjiż għaliex biex inti tippjana dak li huwa infrastruttura tal-pajjiż, biet jekk hux dawl, jekk sistema ta' drenaġġ tal-ilma, jekk hux sptarijiet, rridu nkunu nafu l-capacity ta' din il-pajjiż kemm sa jkun. Bla dubju ta' xejn li ħareġ biċċar bżonn u enfasizzajna fuqu li l-entitajiet jikkoordinaw bejniethom. U allura jekk qed naraw l-awtorità tal-ippjanar bla dubju ta' xejn irid tkun hemm komunikazzjoni mas-sistema mal-awtorità mal-Eni Malta bħala korporazzjoni biex dak li jiġi mfassal mingħajr ma jkun hemm sorpriżi. Ħadd ma jista' jagħmel distribuzzjoni ta' sistema tal-elettriku mbagħad insibu li ħankunu qegħdin niżviluppaw l-artijiet u l-postijiet tajjeb biżjed solari minn dak li nkunu ftehemna fuqhom. Għaliex jekk tagħmel dan bla dubju ta' xejn ħadd tkun qed tagħmel pressure kbira fuq l-infrastruttura. Dwar il-laqgħa tal-MCESD tkellem ukoll il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech illi min-naħa tiegħu insista li issa żmien l-iskużi spiċċa. Iż-żmien li ssib l-iskużi, iż-żmien li twaħħal f'ħadd ieħor spiċċa u allura Roberta Bela għandu jxammar il-kmiem joħroġ mill-holiday mode u jibda jagħti każ dak li qegħdin iħossu n-nies. Intant wara l-laqgħa tal-MCESD l-ġurnalisti saqsew lill-Ministru Mirjam Dalli jekk hu se tiskuża ruħha mal-poplu għall-kriżi li esperjenza fl-aħħar ġimagħtejn. Titlob apoloġija tal-li kien hawn ħafna nies li ma kellhomx dawl fl-aħħar ftit jiem. Li jinqata' dawl ħadd ma jieħu gost biha, ma ħaġ gost biha jien u ma jieħu gost biha ħadd. Li kollok in-nies għal ħin twil li jkun maqtuħ hija inkwetanti mhijiex aċċettabbli. Bil-Ministru ma tagħti ebda garanzija li mhux se jkollna aktar blackouts fil-jiem li ġejjin. Tista' tagħti garanzija li mhux ħajkun hawn blackouts aktar f'pajjiżna?
It-tiswijiet għaddejjin passi maġġel, il-garanzija hi li qegħdin nagħmlu l-almu kollu tagħna biex inkunu qegħdin insaħħu l-infrastruttura li għandna ħalli naċċertaw ruħna li nagħtu l-aħjar servizz sew lir-residenti u anki lis-settur kummerċjali. Ġifier m'hemmx garanzija li ħanerġgħu ngħaddu minn din il-kriżi. Kif għedlek, qegħdin nagħtu garanzija li ser insaħħu l-almu kollu tagħna x-xogħol li qegħdin nagħmlu. Giulia Falzon għal Net News.